Il-Prim Ministru Robert Abela indirizza konferenza tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD li matula ġie ppreżentat ir-Rapport Nazzjonali dwar il-Produttività tal-2022. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru enfasizza l-viżjoni ekonomika tal-Gvern filwaqt li spjega li l-ekonomija Maltija għaddejja minn tranzizzjoni importanti ħafna. Il-viżjoni tagħna mbagħad ta' żmien li ġej tinkludi fiha fost oħrajn tliet aspetti. L-ewwel wieħed it-tranzizzjoni lejn ekonomija bbażata fuq it-tarif, jiġifieri knowledge intensive economy, allura anka direzzjoni aħjar fl-edukazzjoni biex toħloq dik il-labor force illi teħtieġ l-industrija tagħna. It-tieni element tranzizzjoni lejn ekonomija aktar ħadra, allura li bħala gvern inċentivaw l-industriji varji tagħna biex ikunu aktar ambjentalment sostenibbli u aktar diġitali. It-tielet illi nibqgħu niddiversifikaw dak illi noffru bħala pajjiż u nkunu iżjed kompetittivi minkejja l-isfidi kollha mhumiex naturalment sfidi żgħar illi għandna qudiemna. Dr. Abela sostna li dannu meħtieġ wara li l-żvilupp ekonomiku li esperjenza pajjiżna fl-aħħar deċenju kien wieħed li wassal lil Malta tilħaq livell ieħor kif jiġdu riżultati ekonomiċi e kif illum pajjiżna għandu l-ogħla rata ta' xogħol, l-inqas rata ta' qatt u l-iktar ekonomija li tikber fl-Ewropa. Fil-fatt f'dan l-isfond il-Prim Ministru assigura li Malta se tibqa' tara tkabbir ekonomiku b'saħħtu bil-Gvern se jkompli jaħdem favur livell ta' għajxin aħjar. Il-Prim Ministru laqa wkoll ix-xogħol li sar mill-imsieħba soċjali fuq dan ir-rapport li jitkellem dwar il-produttività ta' pajjiżna. Hawnhekk tenna l-importanza ta' dialogu soċjali biex il-pajjiż jimxi l qudiem. U ma nistħix ngħid illi ħafna mill-viżjoni ekonomika ta' dan il-gvern propju ġejja minn ħsibijiet illi ħriġtu bihom intom. Anzi, ngħid illi Alla ħares ma jkunx hekk, għax gvern ma jista' qatt jingħalaq ġewwa torri tal-avorju u joħroġ bi strateġiji fl-arja. Jew illi jaħseb illi jaf kollox. L-ekonomija tibqa' suġġett importanti wisq illi taf da biex timxi fuq xi autopilot jew skont il-ħsibijiet ta' xi ftit persuni. Il-Prim Ministru Robert Abela refera x-xokk tal-inflazzjoni li laqat lil diversi pajjiżi fl-aħħar xhur u spjega kif Malta mingħajr tkabbir ekonomiku li ġie investit fin-nies il-konsum privat kien jistaġna u mhux ikompli jiżdied. Madankollu kompla jisħaq fuq l-importanza tat-tiġdid. Fejn fis-snin passati konna nitkellmu dwar l-introduzzjoni ta' xi niċċa ekonomika jew oħra ġewwa pajjiżna biex nagħti żewġ eżempji, nsemmi l-gaming u nsemmi l-avjazzjoni, issa hemm bżonn nemmen viżjoni li tkun waħda aktar holistika u aktar wiesa'. Fis-snin li ġejjin kull settur irid jinbidel u l-bidla kbira kemm kbira m'għandix tkun waħda illi tbeżżana. Anzi, il-bidla tibqa' l-garanzija ta' pajjiż li jibqa' dejjem wieħed kompetittiv u li jattira dejjem aktar investiment. Dwar it-tkabbir ekonomiku l-Prim Ministru spjega li dan ġej mill-investiment mit-titjib tal-ħiliet, mill-użu aħjar ta' riżorsi umani ta' pajjiżna u minn żieda fil-produttività hekk kif faħħar il-kontribut tal-ħaddiema. Dwar il-qalba diġitali u ambjentali l-Prim Ministru spjega dak li qed jippjana l-Gvern u kif iċ-ċokon ta' pajjiżna għandu jservi ta' opportunità biex ċerti bidliet isiru biktar ħeffa u effiċjenza. U spjega wkoll kif diġà sar ħafna f'dan ir-rigward. It-tkabbir ekonomiku ġej u hija ċara ħafna ġej mill-investiment, mit-titjib tal-ħiliet, mill-użu aħjar tar-riżorsa umana ġewwa pajjiżna u minn żieda fil-produttività. Pajjiżna diġà tista' tgħid wettaq ħafna f'dawn l-aspetti, is-sena l għaddiet kellna investiment ta' 3.7 biljun euro, 10 snin qabel dan kien anqas minn nofs. L-istess fejn jidħlu gradwati li jaħdmu fl-ekonomija tagħna llum għandna 94,000. Aktar mid-doppju illi kellna 10 snin ilu. Il-Prim Ministru Robert Abela konkluda li dawn il-kisbiet huma biss il-bidu ta' triq u li biex immorru għal livelli jmiss il-bidla u l-innovazzjoni jridu jiġu fiċ-ċentru tal-ħajja ta' kuljum.